ħarġu għall-Konsultazzjoni Pubblika żewġ abbozzi ta' liġi biex jemandaw l-Att dwar l-Opportunitajiet Indaqs u l-Att dwar id-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità. Permezz tal-Att li jemenda l-Att dwar l-Opportunitajiet Indaqs se jkun qed jinħoloq qafas legali domestiku għall-implementazzjoni tal-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda dwar id-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità. Kif ukoll jingħata lok sabiex persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jitolbu rimedju meta ssirilhom diskriminazzjoni fir-rigward ta' drittijiet li teżiġi l-Konvenzjoni. Elister De Gaetano, wieħed mill-persuni li fassal dawn iż-żewġ atti, spjega li wara li Malta ffirmat il-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità fl-2007 u ratifikata fl-2012, issa għandha l-obbligu li tgħaddi l-liġijiet neċessarji sabiex din il-liġi tiġi implementata lokalment. Tagħtu l-għodot kemm lill-persuni b'diżabilità familjari tagħhom biex ikunu jistgħu jitolbu rimedju f'każ iħossu drittijiet tagħhom inkisru, f'kol nagħtu s-saħħa neċessarja l-CRPD bħala regolatur biex ikun regolatur ta' veru. Il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Samantha Paġ Gazan enfasizzat l-importanza tal-parteċipazzjoni sħiħa tal-persuni b'diżabilità, il-familji tagħhom u l-għaqdiet li jirrappreżentawhom f'dan l-istadju tal-konsultazzjoni pubblika sabiex jiġi assigurat li dawn il-liġijiet ikunu rappreżentati għax-xewqat u l-interessi tagħhom. Waqt it-tnedija għall-konsultazzjoni pubblika ta' dan l-att, il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja, Giulia Farrugia Portelli, qalet li l-għan ta' dan il-liġi huwa li tagħti lok sabiex persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jitolbu rimedju meta ssirilhom diskriminazzjoni fir-rigward ta' drittijiet li tisiġi l-Konvenzjoni. Aħna se nkunu qegħdin dejjem nagħtu aktar awtonomija u naraw li persuni b'diżabilità jkollhom dak is-setup fejn wieħed jekk iħossu inġurjat jista' jkollu spedezza sakemm il-każ tiegħu jkun indirizzat. Il-konsultazzjoni pubblika fir-rigward ta' dawn iż-żewġ atti se tagħlaq nhar l-4 16 ta' Ġunju.